Senamlu il Bekers. Senamlu Bek esana, ricetta tajba, ta' jidilix li sejiklu tfal, bl-ingredienti li fija, tajba, mandiġ differenza fit-toma, mandiġ differenza. Stramba l-lum inkomb l-ingwanti, jina ma tanċi nħob l-użom l-ingwanti, nipreferi naħseb l-ideja l-ħin kollu, nixtieq li xi darba tkunu ħdejx delikatessi u taraw ta' l-ingwanti jagħmlu kollox, cash register, jaqtaw il-ricotta, imorru għal-perżut, u dejjem l-istess ingwanti, għax minna li jom l-ingwanti u sejkun hemm kontaminazzjoni. Jiena rari nilbes ingwanti, se nilbes ingwanti, naħabba li se naffeċ ħafna l-laħam, is-soltu nagħmlu bil-mikser. Però minn m'għandux mikser, jaffeċ bidejh. Però kinti taħseb idejk tajjeb, darba darbtejn tlieta, u mbagħad titfa' ftit sanitizing, kienu sanitizing kulħadd għandu d-dar. U idejk taħselhom hekk u taħselhom hekk. Hawn parti mill-idej. Bogħodi naħslu hekk, taħt ħafna sapun, taħt l-ilma, nerġu' nagħmlu hekk, inqattu idejna tajjeb, nixxuttaw fil-karti, jiena dejjem bil-karti warajja, nixxuttaw fil-karti u nagħmlu sanitizing. Ejja nibdew il-burgers. Il-laħam li qed nuża huwa chuck meat. Huwa laħam tajjeb ħafna, tista' tuża kull ċanga. Tużax majjal u ċanga, ċanga biss. Jekk mhux se tagħmilhom bit-tiġiġ, imma ċanga biss. Il-majjal jiġik naqel l-iskorċa tiġik naqel jibsa. Qed nuża chuck meat, il-butcher għajdu lu jaddiju l-kondar btejn, mbagħad se nżid basla mitħuna li ġibta kważi rawa ma jidrux biċċitta basal, basla b'tewma, paprika, paprika ma taħraqx, smoked paprika, ma taħraqx, għoldi l-tfal, mhux se dejjem. Naċċertakot l-itfal oħoku. Intendi bżar il-mel, ketchup, issa għandkom l-ingredienti fuq il-poster, mustarda, nżommu l-laħam moist, l-laħam marta, jiena nħobb nuża mhux qed nuża dak kollu li għandi għaliex irid insit iktar laħam il-qudiem. Betzum tal-fancy bread imxarrab ilma jew ħalib. Taħslu tajjeb u tħaltu. U tibda taffeċ. Importanti illi taffeċ kollox. Jiena nħobb nagħmlu fil-mikser, illi il-mikser tagħmel lek ix-xogħol, rah ma jkollna mhux ħafna, imma dejjem ikolli xi erba' tużżani min nagħmilhom meta nagħmilhom. Qed tifhem nagħmel ftit u nifriżhom. Importanti li tħawwa tajjeb biex ħadd ma jkollu xi biċċa basla kbira. Ma nidux, ma nagħmlux bajt u ma nagħmlux tursi. Laħam biss. Laħam u dawn l-ingredienti li tajtkom. Dina hija riċetta li naħdem fuqha ħafna. Tiltaqa' ma' xi ħaġa, xi ħaġa tkun il-basla xi biċċa basla naqra ikbar. Ma tkunx indaħnet sewwa. Dikka ngħidlikom il-verità. Dejja li kultant huwa tajjeb li inti taffeġ bijek, ħalli joħroġ l-affarijiet kif għandu l-ħom. Nagħmlu bl-għaleb, jiena se nagħmilhom 150 il waħda. Tistgħu tagħmluhom inqas u ttuhom tnejn, però jien għandi l-miżinna
u se nizzinu 150 l-waħda. Nikkalkulu. Nagħmlu maħra xi xi. Importanti li nabġu għamek bidejna. Tabġu għamna għasowa ek. Mela ftemna li la bajt la tursin xej. Jina kelli xi kilo ora. No, ma ci fermo odo bel mese secchina. Da una cuova ma fai dopo. Awe candi plastic. Da usibu tixruo. Jina ma non rikomx affarijiet illi ma jkolkomx. Jina għandi magna zaħira ta' minn il-Bergers ma biex ixxed 250 euro. Ma da usibu tixruo, dala plastik tondi. Namlu il-Berger ċatti, impoġġuo namlu plastikaw, nishtiq li nkun nistannu rikom aħjar, namlu il-Berger fuqa u namlu plastik oħra. Fil-wiċ. Nafas dejjem għara l-isfel u pot se namilu fuq dix biex umbat namilu fil-friċ. Taraw kem jiġu tajjeb l-istess size tal-plastik u kollar. Naf li jintom tħobbu tagħmlu burgers, però naħseb li ktar ħaġa li tinteressakom kif se nsajru. Nurikom fit-tieni parti. Mela, namlu hekk, nispiċċaw il-burgers. Dawla waħda kull wieħed ta' mbagħad, meta inti tiġi biex titmaħħom il-burgers li tkun iklasa biħax il-burgers huma kbar, ma fihomx xaħmijiet. Għalhekk għedtilkom ippruvaw użaw ċakmit. Ċakmit huwa l-aħjar li tistgħu tużaw. Mhux ħami tal-għalita, naħħu għamil raskom, u hija kwalità. Però il-burgers mad-dinja kollha huma magħrufa li kollhom minn kollox. Huma magħrufa li kollhom minn kollox ġewwa. Meta inti mbagħad tiġi biex. Għamilu bidejk naħlek tondi. Meta tiġi biex taħmel il-sajjarum, taħmel il-sajjarum, jow kullħat jimla il-banti għawu, ta' dan ħass basal nejr, mustarda, majonez, ketchup, jow kullħat jagħmelhom tiegħu, jow kellha tagħmilhom l-om inti stess. Tajbin. Nifrizawhom u naraw da ma jabilikx tagħmel erba biex jittiklu dak il-ħin. Imma tagħmel ammont, tagħmel ammont, daw qatt ma jerġgħu jintużaw, tagħmel ammont u tifriżah. Imbagħad bil-plastik tista' tpoġġihom fuq xuxit. Taraw il-plastik kif inhuma? Ah, għandu l-plastik. Taraw b'subajja? Ħalli nippreparaw biex insajjar. Għal-waħda, ħalli nurikom kif issir. Mela, din hija l-burger, hija għadha ftit soft, nafas b'subajja hekk fin-nofs, u nafas b'subajja għar-raġuni illi meta tkun qed issir dik il-ħofra terġa' tingħalaq u l-burger ma kienx inkjer. Non-stick taġel non-stick jew grilja u ttajruha. Ma l-għal bizzot maħat. U għodur għalbu, l-għal.
minnaħallora għalbu ma il-ħalluwa il-sir fuq naħar u bat-għalbu fuq il-naħar u l-għalbu fuq-tajku għalbu tat-taħlu jiu madaw jiu madaw daw tat-taħlu jifilħu ħafna jifkantaw kħan jifilħu bħu matlammu ġalċi tat-taħlu u għaxin kella ħadid ma non-stick, taġa non-stick ma laj jisbicċa u ma jifqax non-stick importanti le mali in contesto come il verde che frisavo e dis un bar e metà in chi siamo in omega del mod che fai di nina e frisavo e ti abbiso siamo in pacchetti che ti diventa la con siamo in omega se ti asmina e ti ci diventi che siamo in omega Allora, si taglia e si del naha, ma taglia invece si del naha all'oha. Però, a ben taglia, ti scuoli, sai, la min naha, a cintella se alle collos, gira, addema, ma che sartosi, che dovrete insaiare. E se si sistema un col, per il vacchio che ti stai alle verghe, tamel, dom, ecco. Tamri xaħġa ek, l-uxijatu, taċi borma, bieċa fejjina għandi dawa xandi minnu. Imma, tista tamel anki-jatu. Tamel-jatu ek, tara? Kwaħatti kollu għatu. Biex l-istim jibqa l-ekem. Pero l-ejali namlu uħda, meta mkunu sajjarna bil-żoċ naħat. Għaxin kella, tiġik. Tiġik naqra iza mollija. Imma meta aħna nkunu qlibniha għan-naħa l-oħra, nagħmluhom hekk. Bħal mettilkom imbagħad tippreparaw il-berger, tippreparaw il-filling tagħha u sserv u timlewha jew kulħadd jimla li jrid il-mustarda l-ketchup ħass. Jagħmlu dak kollu, ċert li jkunkom belger saħiħa, homemade u tkun tagħha. Il-salim.